Jeħtieġ naħdmu favur żona euro aktar maquda u nevitaw il-ħruġ tal-Greċja mill-Unjoni Ewropea. Iżda dan ma jistax isir akkost ta' kwalunkwe prezz. Stqar dan il-Prim Ministru Joseph Muscat f'laqgħa mal-imsieħba soċjali qabel il-kapijiet tal-pajjiżi taż-żona euro iltaqgħu fi Brussell f'summit li jista' jkollu impatt dirett fuq il-futur Grieg. Il-Greċja għandha djun kbar u bżonn ta' aktar self ta' flus. Il-ħadd il-Prim Ministru Alexis Tsipras għamel proposti ġodda bilan il-Greċja tipprova takwista self mill-Fond Monetarju Internazzjonali. It-taħdidiet ilhom għaddejjin 5 xhur. Bil-Kummissjoni Ewropea, l-IMF u l-Bank Ċentrali mhumiex lesti jagħtu l-aħħar parti mill-bailout ta' 7 biljuni u 200 miljun euro. Dan sakemm il-Greċja ma taċċettax ir-riformi ekonomiċi meħtieġa minnhom. Il-Prim Ministru qal li meta jiġu għan negozjati, Malta u l-Ġermanja huma l-aktar esposti għal bailout Grieg meta wieħed iqis il-prodott domestiku gross tagħna. Dak li sellifna lil Greċja irridu lura, stqar il-Prim Ministru bla tlaqliq, filwaqt li jżid li jekk ifallu ma nieħdu xejn. Tkellem iżda dwar konċessjonijiet li jista' jkun hemm il-ħtieġa li jingħataw. Semma bħala konċessjonijiet probabbli it-tul ta' żmien li fih jingħata lura l-kapital u l-mod li bih jinħadem u jingħata lura l-imax. Il-Prim Ministru tkellem dwar it-triq il-qoddim għal pajjiżi fiż-żona euro. Stqar li mhu se jaċċetta qatt li biskuża jew oħra inċedu dritt li t-tassazzjoni diretta tieqa' f'idejn l-istati membri. Il-politika fiskali, insista Joseph Muscat, trid tieqa' tkun infassla mill-istati membri. Suġġett ieħor li jolqot lil Malta u li dwaru mistennija ssir diskussjoni aktar tard din il-ġimgħa huwa l-immigrazzjoni. Xettiku dwar kemm jista' jintlaħaq ftehim, il-Prim Ministru ddeskriva l-programm propost bħala l-aktar wieħed ambizzjuż li qatt tressaq quddiem l-Unjoni Ewropea fuq is-suġġett. Fakkar li Malta huwa l-uniku pajjiż li jagħti 100% tal-assi militari tiegħu għat-tfittxija u s-salvataġġ ta' immigranti. Spjega wkoll li l-fatt li f'din l-aħħar sena ftit li xejn daħlu immigranti regolari f'pajjiżna bil-baħar jista' jinbidel minn lejl għal nar.